Għamilna sforz biex nelevaw din is-sena Jum Nazzjonali fej għamilnieh ġol Pantheon li huwa l-iktar tempju Ruman integru importanti ġewwa Ruma. Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-61 anniversarju mill-Indipendenza ta' Malta, l-Ambaxxata ta' Malta f'Ruma ospitat Eki tal-Eternità, kunċert kommemorattiv fit-Tempju Majstus tal-Pantheon, u li kien ukoll omaġġ emozjonanti u imprezzabbli għall-wirt kulturali ta' Malta. Hija tradizzjoni diplomatika li pajjiż jagħmel jum nazzjonali fejn ikun qiegħed iservi fil-missjoni diplomatika tiegħu. Din darba żenna l-17 ta' Settembru l-eqreb ta' Jum l-Indipendenza bħala pajjiż importanti ħafna l-Malta li huwa l-Italja li huwa l-iktar ġar qrib fl-Unjoni Ewropea u partner primarju ta' kummerċ. Għamilna sforz biex nelevaw din is-sena Jum Nazzjonali fej għamilnieh ġol Pantheon li huwa l-iktar tempju Ruman integru importanti ġewwa Ruma. U għazinna talent importanti Malti li gawdi fama internazzjonali. Fej kena Joseph Calleja, tenor Malti, il-pianista Maria-Elena Farrugia, il-prezentatur ta' din is-serata kien l-attur Malti-Italjan Davide Tucci. Mbagħad kena Ray Calleja illi fassal is-serata b'mod artistiku u preparana skript. Wara l-konċert fil-Pantheon kellna reception fej kulħadd ingħaqad hemmhekk biex isir ukoll networking apparti li nsemmu xulxin.